Il-Ministru responsabbli għal politika soċjali Michael Falzon m'għandux tweġiba għal kuntratt straordinarju ngħata Kert Farrugia ta' mijiet ta' eluf ta' euro. Fid-diskors tiegħu fit-tmiem preżentazzjoni annwali tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali, il-Ministru Falzon tkellem dwar l-importanza li jkun hemm użu tajjeb tal-fondi pubbliċi. Mistoqsi preċiżament dwar dan fid-dawl tal-pakkett li ngħata Kert Farrugia, il-Ministru kien viżibilment skomdu. Biex jgħadaw biex jina nitkellem fuq is-sol soċjal u tiegħi l-importanti li huwa relattivament il-vot tagħna huwa dak li qed ninvestu ħafna fis-soċjetà ġenerali. Iktar kmieni waqt l-istess preżentazzjoni il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grixti ikkwota kors ta' taħriġ partikolari li kien sewwa 85,000 euro. Mistoqsi dwar il-fatt li dik is-somma Kert Farrugia se jkun belaħħa fi ftit xhur u jekk hux komdu dwar dan, il-Ministru Michael Falzon qal li wieħed dejjem ikun irid aktar fondi biex jaħdem u jwettaq programmi ta' taħriġ. Fil-fatt il-kap eżekuttiv waqt il-preżentazzjoni tiegħu semma programm ta' taħriġ li sewa 85,000 euro. Again, Kert Farrugia jħodhom fi ftit xhur. Fi 3 xhur jekk tieħu the top end of the salary. Idejjek dan jew le? Ma jidhirlekx li 85,000 euro biex inti tħarreġ nies jagħtu servizz u ntejbu s-soċjetà tagħna huma biżżejjed. Jien naħseb li jridu ninvestu aktar fir-riżors uman. L-ex-kap tal-komunikazzjoni ta' Joseph Muscat se jkun qed jaqla sa massimu ta' 500 euro kuljum bħala kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise. Barra minn hekk f'każ ta' terminazzjoni tal-kuntratt, anki jekk jirriżenja min jeddu, Kert Farrugia idaħħal aktar minn 130,000 euro fil-but.